Nsellmilkom għal programm ieħor mis-sensiela Eroju Qaddisin Difensuri taċ-Ċiviltà Ewropea. Illum ħan nitkellmu dwar grupp ieħor illi ħaduha kontra l-impulsi rivoluzzjonarji Franċiżi. Ħan nibdew nitkellmu fuq is-Sanfedisti. Rajna r-rivolta tan-nies tal-Vandea, rajna r-rivolta tal-Maltin, dak li kien imiss kienet ir-rivolta tas-Sanfedisti. Fl-1789 wara r-Rivoluzzjoni Franċiża kif rajna fil-programm ta' qabel, ftit wara bdiet l-invażjoni fl-1796 tal-Italja. Fl-1797 il-Franċiżi kienu ħadu Ruma u fl-1799 il-Franċiżi ħadu Napli. Ma rridux ninsew, Napli kienet ta' Napli kienet jipprovdi għajnuna lir-ribelli f'Malta li kienu jqisuh bħala re tagħhom. Issa, is-Sanfedisti li ġara kien illi beda moviment ftit wara illi kien jixbaħ ħafna dak tal-Maltin. Li kien ġara kien dan, meta l-Franċiżi okkupaw Napli, ħafna mis-soldati, min-nobli, għataw qalbu maħarbu, marru ġifieri marru Sqallija. Però in-nies ta' Napli, speċjalment il-klaxx il-baxxa, jgħidulhom Lazzaroni, irrifjutaw li jċedu. U għaliex dan kienu jqisu re bħala veri kellhom, kienu jqisuh bħala Ferdinandu, bħala ħabib tagħhom. Fil-fatt kien magħruf kien jgħidulu re Makkaroni għaliex dana kellu drawa li joqgħod imur jilbes ta' bniedem il-klassi il-baxxa u dak kien joqgħod jiklu l-makkaroni ġbarrat u kien joqgħod jikol magħhom bil-bideħ, jiġi raġin bideħ. Kien magħruf bħala re tagħhom. U dawn x'inraw li re kienet jiġi meddet, għamu fi-volta ġildu kontra l-Franċiżi sakemm eventwalment ġew soppressi speċi, il-rivol ġie soppressa b'ħafna vjolenza. Ftit wara, il-tajb ngħidu wkoll li sadattant l-aħbar kienet infirxet ġewwa l-Italja kollha u kienet ħallit kulħadd ixxukkjat illi l-Papa Pio Sitta kien ġie arrestat minn Napoleon ġi ftit ta' żmien qabel. Allura ħafna nies li kienu devoti u anke nies li kienu jqisu ruħhom bħala Kattoliċi fil-maġġoranza prattikament kważi kulħadd fl-Italja kienu qed iħossuhom urtati ħafna b'jed il-ħaġa. Issa, meta ġiet okkupata Napli, ħafna minn nobli kif għedna ħarbu ġewwa Sqallija. U ġewwa Napli ġiet iffurmata dik li jgħidu Repubblika Partenopea, ġifieri Repubblika simili ħafna dik Franċiża bl-istess prinċipji, bl-istess liġijiet antiklerikali, bl-istess glorifikazzjoni tar-raġuni u tal-ateizmu kontra il-valuri kattoliċi. Kif għedna wara l-qawmin tal-Lazzaroni, kollox kien jindika li minkejja li ħolqod din il-Repubblika l-maġġoranza assoluta tan-nies ta' Napli kien għadhom lejali lejn ir-re. Wieħed minn dawk li ħarbu ġewwa Sqallija kien il-Kardinal Fabrizio Ruffo li kien minn Kalabria u fl-1799 bil-moħbin niżel ġewwa minn Sqallija niżel ġewwa l-Kalabria biex niftehmu Sqallija hija gżira, Kalabria il-ponta li kważi tmiss ma' Sqallija, ġikur mamma għandek dak li jgħidu the Straits of Messina. Dan niżel bil-moħbi u miegħu ingħaqdu eluf ta' bdiewa anke nies ta' ċertu reputazzjoni mhux sabiħa, fosthom kien hemm wieħed brigant jismu Fra Diavolo, mhux jismu jgħidulu Fra Diavolo, però dawn ngħaqdu miegħu u ddikjaraw gwerra ħanajdu hekk kontra rivoluzzjoni kontra l-idea ta' Repubblika. Bħala għad-dispadlu nażlu li Sant'Antonina li qalu la San Ġennaro qiegħed Napli aħna rridu qaddis-taħna u għażlu Sant'Antonin. Insomma, għajmu gwerra kontra l-Franċiżi kif ukoll kontra r-Repubblika Partenopea li kienet taħkem ġewwa Napli u bil-mod il-mod bdew javvanzaw u ħadu l-isem tal-Armata tal-Fidi Mqazza f'Sidna Ġesu Kristu, bit-Taljan Armata della Santa Fede in-Nostro Signore Ġesu Kristu. U l-membri tagħha kienu jissejħu Sanfedisti. Il-Kardinal Fabrizio Ruffo qabbat ukoll għedna kif għedna numru ta' nies biex jiġġieldu fosthom bħala wieħed mill-kmandanti militari tiegħu il-dal-brigant Fra Diavolo li kellu kwalitajiet naturali bħala mexxej u bħala ġellied. Sabu wkoll jgħinuhom il-flotta Ingliża. Għal-bidu kienu 8 kumpaniji, ġifier 8 gruppi żgħar ta' soldati, minnhom ġabar Ruffo ġabar forza ta' 18,000 fosthom raħħala, briganti, ekleżjastiċi u oħrajn
nies minn kull strat tas-soċjetà u ħafna minnhom l-istati l-baxxa ħanajdulek. Jiġu mhux nitkellmu fuq nobli li qed jirreżistu rivoluzzjoni mal-poplu komuni. Billi juża banda l-ora li kienet tidher bl-armi rjali u bis-salib. Is-Sanfedisti daru madwaru u kull fejn beda javvanza fil-Kalabrja, fil-Basilikata, fl-Apulja. Permezz ta' dik ngħidula gwerra irregolari, ġifieri gwerriliera adattata fit-terren jistaħbew jattakkaw, huma bdew javvanzaw u jagħmlu rebħiet kbar kontra l-Franċiżi u l-alleati tagħhom. Ruffo korrisponda sew mar-Re Ferdinandu kif ukoll mal-Sir John Acton. Sir John Acton kien bniem ta' oriġini Ingliża ma li kien dak iż-żmien iservi bħala Prim Ministru għar-Renju ta' Napli. Kif ukoll kien il-ħolqa li taqqat l-Ingliżi ma' Naplitani u l-Sqallin. Sa April ir-ribelli kienu kkontrollaw il-biċċa kbira tan-nofsinhar tal-Italja u sa Ġunju kienu bdew jassedjaw il-Napli bl-appoġġ ta' Royal Navy Britannika taħt il-famuż Amiral Horatio Nelson. L-assedju wassal għal kollass ta' Repubblika Partenopea fit-19 ta' Ġunju 1799. Bosta sejħu lil-Ruffo bħala bniedem brutali li qatel priġunieri Repubblikani. U jinjuraw l-atroċitajiet li għamlu dawn ir-Repubblikani. Ġemlu ħafna kif rajna kull fejn kienu għamlu il-rivoluzzjonari Franċiżi kienu għamlu atroċitajiet kbar għaliex huma kienu jagħmlu li irdu il-nies li huma kienu qishom bħala fdal tal-antik. Kif ukoll il-fatt li Ruffo prova jevita li joqtol il-priġunieri, din xi ħaġa li ftit xejn magħrufa meta kellek numru ta' priġunieri inqabdu. Ruffo kien xtaq jeħlishom, però sew ir-Re Ferdinandu u sew Lord Nelson rridu jaraw il dawk ħatja ta' rivoluzzjoni jiġu meqruda, mogħtija jiġu maqtula. Xi ħaġa li Ruffo ma kienx jaqbel magħha. Il-Kardinal Ruffo madankollu minkejja dan kollu nexxielu jieħu Napli. Napli reġgħet intabħet lura anke b'rivolta minn nies ta' Napli stess, jiġifieri kellek il-ribelli s-Sanfedisti madwar Napli, l-Lazzaroni wkoll qamu f'rivolta u kellek il-flotta Ingliża. Napli reġgħet inħelset mill-Franċiżi u l-monarkija reġgħet lura. U l-effetti negattivi tal-rivoluzzjoni Franċiża għal temporanjament ġew mneħħijin. Għalhekk tajjeb li nsellmu il-Kardinal Ruffo di Calabria, is-Sanfedisti, il-Vandejani u l-kontrarivoluzzjonarji Maltin. Insellmulhom u nsellmu l-memorja tagħhom tad-difiża li għamlu għaċ-ċiviltà u l-kultura nisranija.